Ir-ritorn għal-11 edizzjoni l-Imdina Grand Prix, l-avveniment terbatijiem żgur jinżel għasel mad-dilettanti tal-karozzi u tal-motorsport li jkunu jistgħu jsegwu sport tal-qalbhom f'ambjent sigur. L-Imdina Grand Prix ssir fuq trakka ta' 2.2 km li tieħu lis-sewwieqa dawra mal-wied li jifret lil-imtarfa mill-Imdina u r-Rabat. Il-preparamenti għall-edizzjoni ta' din is-sena bdew hekk kif spiċċa l-Imdina Grand Prix tas-sena l-oħra. Nagħmlu sena ġifieri niltaqgħu mal-Ministeri kollha għax hawn qegħdin bejn 3 lokalitajiet bejn l-imtarfa l-Imdina u r-Rabat u kulħadd jgħinna ħafna. Għandna kemm Transport Malta jippaċjalna fejn tul is-sena jkun inqala ftit mit-trakk għax aħna għandna sekit hawn it-toroq pubbliċi nużaw ovvjament. Minkejja x-xita l-attivitajiet u Tlielaq baqgħu għaddejjin b'mod pjanat, hekk kif ma kien hemm l-ebda riskju lejn is-sigurtà tas-sewwieqa jew l-ispettaturi. Ix-xita m'għenitniex, kellna xeba tajn fuq il-mat-trakk ukoll, ma filgħodu klerjajna kollox u demet li żomm it-temp erba' tiqtar ma tagħmilx differenza. Aħna xorta nibqgħu sejrin. Kollox jipparteċipaw 5 klassijiet ta' karozzi, kategorija waħda l-karozzi ta' żmien qabel il-gwerra u 4 kategorija l-karozzi ta' wara l-gwerra.